minuti. Ma jfissirx li jekk inti tkun nipprova nkun l-avukat ta' xitan kif dejjem nipprova. Ma jfissirx li meta tibdel il-lifestyle ma tuħux dik ix-xi ħaġa bdila. Importanti li nimmoderaw naħseb ma Ekku, le, moderazzjoni hija kruċjali u wieħed mix-shortcuts, Angela, ironikament, huwa li jekk aħna rridu naraw riżultati malajr huwa li naqtaw it-sokkor. U fil-verità dak li se niddiskutu illum il għaliex ħafna telespettaturi tagħna jgħidulek imma possibbli ma teżistix jien naf xi riċetta maġika illi nibdew nonqsu malajr. M'hemmx maġija. Però it-sokkor huwa wieħed minn dak l-akbar la semmejt l-avukat tax-xitan x'jagħten jekk nistgħu ngħidulu hekk illi minħabba fih ikun hemm mhux biss żieda fil-pis imma jkun hemm xkil kbir biex dak li jkun jitilfu dak il-pis żejjed illi għandu. It-sokkor huwa anka marbut ħafna ma' ċertu behaviors, speċjalment insemmu eżempju l-ADHD, insemmu li anka t-sokkor marbut ma' diversi allerġiji. It-sokkor flimkien mal-gluten dal-axħar illi qisu qegħdin paro passo tajjeb, sabu illi huma qishom dawn iż-żewġ ingredienti daqsxejn ta' xkil kbir anke min irid jagħmel il-progress, ġifieri anke titkellem man-nies illi tmur għand gynecologist, tmur għand tabib, tmur għand espert, ngħidulek isma' provaq tal-gluten, provaq tal-wheat, għax tant jikkawżaw affarijiet diversi fosthom fl-erja tagħna anke xaħam żejjed illi jekk noqogħdu mingħajrhom ħankunu lqatna ħafna platti b'ġebla waħda. U dat sokkor x'jagħmel? Dat sokkor huwa droga, ngħiduha kif inhi. Ifimni, meta xi ħadd jieħu sokkor, anki addirittura xi ħaġa tajba ħelwa, isek tkun trid iżjed. Dik kollha. Għaliex? Għax itik ċertu kimika fil-moħħ. Illi da mhux bħal meta inti attent tara pereżempju qed nieħu biċċa ħelu ħanaħbiha għax ġejn il-pulizija għax illegali. Le, kważi dak li jkun joffrilek aktar titħaq, jekk ħadd tiċċelebra l-birthday, il-milit l-Easter dejjem bil-ħelu. Mattej u mal-kafe nkunu rridu dik xi ħaġa tajba. U la l-affarijiet mhumiex illegali, ħajamlu iktar faċli u aċċettabbli illi inti toħodhom. Però sfortunatament. U jien inħobbhom Matteo, jiġifieri inkun irrid dik xi ħaġa tajba anke Matteo il-kafe. M'għandekx tort. U ftit huma dawk in-nies li jgħidulek ma nħobbx it-sokkor. Is-sigriet, jekk nista' ngħidlu hekk, Angela, huwa li dak l-istess high, dak l-istess boost li jagħtik it-sokkor trid iġibu mhix imkien alternattiv. The number one substitute huwa l-exercise. Illi ħafna jgħidulek jiena bdejt innaqqas il-ħelu u bdejt innaqqas anke s-sigaretti minn ikun ifejjeb grazzi għall-exercise. Għax dak l-istimolu li jtun is-sigaretti u jew il-ħelu mill-flok qed inġibu mit-training. Ġifieri għal xejn ngħidu normalment aħna isma' min issa l-qudiem daqshekk zokkor, hemm min tawha b'saħħtu u hemm min jgħidlek min issa l-qudiem daqshekk pejjibt, però normalment dawn in-nies jirnexxilhom jaqtaw vizzju u jagħmlu drawwa ġdida għax hemm sostitut. Jekk jiena ħanoqgħod ngħid isma' ħanibqa' nsajjar il-ħelu għal-mod tal-kelma u waqt li qabel kont noqgħod nikol minnu illu noqgħod inħares lieh, tkun diffiċli, speċjalment fil-bidu. U sabu ċar, Angela, illi kwalunkwe bidla li nagħmlu, jekk ma nżommuhiex għal tal-inqas tliet ġimgħat konsekuttivi, dik il-bidla mhux ħassieħ. Allura nista' nissapporti għall-bidu jien sapporti ġimgħa ta' imma jekk nibda mbagħad nislekkja ħadd waħda ħatnej erġajna morna back to square one. Fil-fatt għadu kemm bat li xi ħadd messaġġ qed jistaqsi x'inhu l-eżerċizzju ideali għal ħibs u għal warrani għal patata. Tajjeb. Inselmula din is-sinjura u ngħidilha grazzi anki tal-messaġġ illi bagħtit ilna. Jiena ma nafx hekk batniwlekx fil-verità dan il-messaġġ. Jista' jkun. Da bagħtitu meta kont qiegħed magħna 15 ilu. Tajjeb, jidher li rċevejtu minn Ġan. Thank you, mela qed issemmih. Mela, ara, l-għażla bażikament hija waħda importanti fis-sens. Jiena għax għandi x-xaħam madwar dawk il-partijiet li qed nistaqsi exercises ħanamel, jew għax forsi ma partijiet xi ftit żgħar irqaq u nixtieq li intihom aktar forma. Għax hemm tip ta' training differenti. Issa, jekk jiena għandi x-xaħam madwar dawk iż-żewġ partijiet jista' jkun anke żaq, fil-fatt l-iktar mistoqsija komuni fuq iż-żaq. Isma', kif ħanneħħi x-xaħam ta' żaq? Vera noqgħod nagħmel ħafna sit-ups? Le. Inti li trid tagħmel anzi huwa li tuża ġismek kollu, illi tagħmel exercises mal-ġisem kollu. Għax meta qed tħaddem dawn il-magni, għax il-muscles tagħna qishom magni, iktar minn qed tħaddimhom. U aktar ma qed tħaddimhom kollha, allura daw il-magni qed jaħdmu kollha, qed jaħdmu aktar, allura ħajaħarqulek aktar xaħam. Tajjeb,
Allura le, mhux ta' minn noqogħdu nħadmu magna waħda biss li għatazza. U inti qed tgħid sit-ups pereżempju, mhux kulħadd jista' jagħmel is-sit-ups Bla dubju. għax għandek ċertu telespettaturi tagħna li forsi jkunu għamlu xi tip ta' operazzjoni Eżatt. u tkun taf li s-sit-up mhijiex tajba bħala eżerċizzju U għalik. għen fejn tidħol verament kemm tħobb lilek innifsek, mela inti qabel ma taqbadu tfattara, tajjeb kemm importanti tagħmel consultation, tieħu parir, titkellem ma' fiżjoterapista, ma' tabib, jekk inti għandek medical conditions, qabel ma taqbadu tgħid ħanamel hekk u hekk. Tajjeb, anka fejn jidħol l-ikel, kif qed ngħidu, kif semmejna kull ġimgħa kważi Anġela, hemm nutritionists u dietitians illi għal kondizzjonijiet speċifiċi tiegħek jgħidulek għamel hekk minflok hekk. Dik importanti ħafna. Issa, dan il-famuż zokkor, x'għandu għalfejn huwa daqshekk ta' ħsara. Għax apparti kif qed tajt inti li meta tieħdu jibqa' jħajrek tkompli għaddej, qabel ma finalment ħossok guilty jew tajt il-lunch li kemm kilt daqshekk u xbajt, il-problema normalment hija psikoloġika. Bħal kollox, Anġela. Għax waqt li qed tieħdu mhux qed tħossok guilty, wara ħadd tħossok guilty, mela xi rridu nagħmlu. Waqt li inti qed tieklu, jekk taf li għandek problema, trid tniżlu valenu. Illi flok ma toqgħod tgħid ma kemm qed nieħu gost bdejha, allura moħħok qed titrenjah illi kull meta qed jikol dik qed iħossu tajjeb. Waqt li qed niżilha għandek tajt il-lunch li da żgur nambih jien. Uff, le, ma rridux, da qed iħaxxinni, da minħabba fi qed ikolli nilbes. Inti qed tgħid titrejnja lilek innifsek Ekku. biex kemm jista' jkun jekk verament tixtieq tagħmel xi ħaġa għal ġitijak innifsek tipprova telimina dak. Jekk taf li speċjalment għandek problema, flok mal-moħħok tibqa' tgħinu jassoċja il-ħelu mal-pjaċir, tittejnu jassoċja il-ħelu ma' ħsara, ma' sajżis ikbar, ma' figura li ma tixtieqix, ma' forsi allerġiji, ma' forsi anka ċertu temperament perikolus, etc. Għaliex? Għax jekk moħħna jibqa' jassoċjaħ ma' tajjeb ħajbqa' jagħmlu. Bħal exercise. Hemm min jgħid li x'nagħmel l-exercise kemm neħel fit-traffic, pereżempju jdejqun in-nies. Jekk inti qed tassoċjaħ ma' negattiv, ħadibqa' ma tagħmlux. Jekk qed tassoċjaħ tgħid bl-exercise jiena ħajkolli figura sabiħa, żaqċatta. Jiġifieri da kollu jfisser kemm importanti li nkunu pożittivi u aim għal dak li nixtiequ naslu għalih. U li titgħallem tuża moħħok illi flok tħallih jieħdok fejn jiritu, tużaħ għal favur illi għandek bżonn inti. Again, da jista' jkun l-alkohol, jista' jkun is-sigaretti, jiena jista' jkun ngħid isma' jiena sigarett ma naqtawx għax meta mmur barra naqta' minn man-nies. Nieħu nifs. Jo, kella nista' naqtaw għax nafu jgħatmit bil-kanċer fil-pulmun. Nafu jħor per eżempju teġ kemm jisol jaqta nifsu għadu zaħir. Ġifiri, skont ma xiex ta' soċjaħ. Takka l-politika ta' min isemilek il-negativ biss, min isemilek il-pozitiv biss. Għala skont inti ma xiex ta' soċjaħ. Ekku. Allura, biex nalqu anki din il-diskussjoni, mux il-diskussjoni ma' Mattejos, għax Mattejos ħajibqa' magħna. Imma kemm importanti illi nkunu nafu xirridu minn ħajjitna. Il-prioritajiet, Anġela, u ħafna nies sfortunatament anka oġġett ma jagħmluhx għax ma jtuħx biżejjed importanza. Mela pereżempju dejjem naqbdu għajna u inti fuq il-famuż exercise. Jekk jiena ngħid isma' din il-ġimgħa rrid inwassal l-itfal hemm, immur nixtri, nagħmel dik il-qadja, nagħmel qadja l-oħra. Imma fit-timetable tiegħi ma slot jgħidx, ma daħħalx nofsi għall-exercise. X'inhu ċans li ħanamlu? Remot ħafna. Però ħanejdlek xi ħaġa oħra. Tant rajna niġru bil-karozza, illi forsi anke biex immorru nixtru u ma nqandlux basket ta' xiri, nippruvaw nagħmluha bil-karozza u mhux bil-mixi. Negrit, nifmek u jiena nemmen waħda Anġela ta' illi daw l-affarijiet iż-żgħar illi timxi xi ftit iktar, titla' taraġ eċetera ħajjejnu. Però l-qofol huwa illi inti tagħmel ħin partikolari illi mit qed tiddedika għal ħadd u għal xejn. Fl-ifanik innifsek u għal saħtek u biex titlef ix-xaħam. Dan hemm min jgħid li ħaniprova nagħmel exercises id-dar ta' u ngħidilha sewwa tagħmel tipprova. Però xi jsibu ħafna nies Anġela ikun illi għax l-ambjent mhuwiex ta' exercise mhux se jħajrek. Da bħal min jgħidlek ħan nistudja fis-sodda, nagħmel kwarta u nibda nonos. Għax moħħok qed jassoċja fis-sodda mal-irqat. Erġajna semmejna l-eżempju ta' zokkor qed nassoċjah mal-pjaċir, mela ħanibqa' nieħdu. U hawnhekk ħan appella. Xtaqt nistaqsi xi ħaġa oħra qed nitkellmu dwar it-zokkor. Għandek iċ-ċikkulata li meta tkun 99% kakao, dik tkun morra ħafna. Dik tagħmel l-istess effett bħal ħelu pereżempju persuna tista' tgħid ħanħu ċikkulata ma' din mhijiex iċ-ċikkulata tradizzjonali.
Dawk in-nies li kolom sweet tooth, diffiċli ħafna biex tikkonvinċihom ma jieħu xi ħaġa tajba. Le, u biex tikkonvinċi ruħek kif qed ngħidu, illi inti bħal miżin in-negattiv f'moħħok irid tkun ħafna iktar il fuq mill-pożittiv tal-li qed tagħmel. Jiġifieri jekk inti anka ħanuża l-kelma hija reali, tbeżża lilek innifsek. Illi jekk m'intix ħadd tagħmel xi ħaġa issa. Da qed nitkellmu by the way Angela fuq min verament irid jinbidel ta. Għax jekk jiena ma rridx, jiena kuntenta nibqa' mpejjeb, nibqa' niekol, ħadd u l-ebda ma nafx min ma jista' jikkonvinċi. Ejja ngħidu li kulħadd vera jkun irid jinbidel, imma mbagħad għandek il-perseveranza tal-persuna kemm trid taħdem għaliha. Għax again, jekk biżmien jerġa' dal-iżbilanċ jerġa' jibda jseħħ fejn inti tara aktar pożittiv milli negattiv li tieħu l-ħelu, inti ħadd terġa' taqa' l-ħelu jew għas-sigaretti. Mela x'irridu nagħmlu? Konkretament, jiena nħobb dejjem insemmi l-famużi kartu bajro. Ħadd ikteb naqra, jekk għandek xi problema ixini, ikteb l-affarijiet illi jekk m'intix se tinbidel, minn xiex inti se tgħaddi. Mela pereżempju, jekk mhux se naqta' zokkor għal mod tal-kelma, jiena ħankompli nkabbar żaqqi, jiena ħankompli nifrustra ruħi, jiena ħankompli narmi l-ħwejjeġ li tant infaqt fihom, jiena ħanidħol ġol ħwienet u ma nsibx x'nilbes, jiena ħanħassar sneni, jiena pereżempju il-temperament tiegħi ħajbqa' sejjer lura. Niżilhom, għax bla ma trid ħatibda tumbraħ dak il-ħelu. Number one, l-istess ovvjament anzi fuq livell ogħla ħafna għal min ipejjeb. Illi konkretament ittajt isma' jiena ħanaqta għax da skandlu għatfall. Jiena apparti li qed nipperikola serjament ħajti qed nipperikola tagħhom ukoll fuq dak li jgħidu l-passive smoking. Tajjeb, jiena qed nagħtihom eżempju li meta jkunu mdejqin joħorġu jpejpu flok ma jiddiljaw mas-sitwazzjoni jew flok ma jiżvugaw fl-exercise. U tniżel daw ir-raġunijiet. Għax meta moħħok tibda titimaw l-affarijiet u tibda torob mod differenti huwa ħafna aħjar. Dan hija f'kollox ta' biex nġib eżempju banali. Hemm min jgħidlek jiena qabel kont eżempju ma nistax nara bniedem ta' ġilda skura għax kelli l-mentalità illi pereżempju ħajamlu li ħsara. Imbagħad sirt naf wieħed u biddilt l-opinjoni. L-istess ħaġa eżatt. Jiġifieri aħna rridu nibdlu l-opinjoni. Anke hija pożittiva fuq it-sokkor, again, kont se naqbad l-ewwel ma' tfal għax inħobb insemmihom ħafna. Jekk aħna l-itfal Angela qed nagħtuhom il-messaġġ birthday, Easter, Christmas, hello, junk food, ejja ħanieħdu kantak ir-restorant għax naf li tieħu pjaċir, inti qed tgħidlu sabiħ anke fil-funerali daħlet issa, wara l-funerali morru nieklu, imorru nieħdu l-ħelu għal bżonn. Li inti mdejqa qed tiċċelebra, kuntenta dejjem ħelu. X'messaġġ qed nagħtu l-itfal illi inti hi għal kull raġuni ħu l-ħelu. Tajjeb, xirdu nagħmlu minflok illi l-ħelu għandu jkun xi ħaġa ta' one-off. Treat. Hekk tajt isma' jiena biex inbiddel naqra. Għax iktar ma nagħmluh regolari, aktar ħajsir parti mill-vizzju u aktar ma jsir parti mill-vizzju iktar ikun diffiċli biex taqtaw. Imma tista' taqtaw qatt mu tard jekk inti tagħmel dawn il-listi li semmejt. U mpattu għalih bl-eżerċizzju allura ħalli finalment inkunu tajbin u allura inħossuna tajjeb holistikament ukoll.